Skem jinħaj jiet il-mulej il-mew tal-midne jina marriċ jizda joġobni li ħerġaluna nitri ħazina u jibda jiex Atuni widen u ersu leha Isimo lehni u tihdurru Patna melmakum li jibqal dejjem Dini meħabti skont il-wedin Tiswaħi l-firi min għajr l-emin Ifidi mejtħa bla frott fi smin Nejxu il-kelma għax b'gidba sarraf Jek min dew miħa min għajr twemmin Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudisa għall-erwieħ tal-familji Ċefaj u Magro. Ijewħuti fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna fiduċjusi fl-imħabba ta' Alla li batilna lill-libnu biex jarfana mid-dnub tagħna biex jatina l-ħajja tiegħu ejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħen għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għatina mulej li naqdu bla qiegħda r-rida tiegħek biex il-poplu għaddej tiegħek f'din il-ħajja jikber dejjem fit-tieba u fil-att. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li ju Alla u li miegħek jgħix bisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tan-Numri. F'dak iż-żmien l-Iżraelin telqu minn ħdejn il-muntanja Ħor mat-triq tal-Baħar tal-Qasab biex jeħduha bid-dawra mal-art ta' Edom. Imma l-poplu iddejjaq jimxi u beda jgerger kontra Alla u kontra Mosè. Għala tellajtuna mill-Eġittu biex immutu fid-deżert? M'hawnx ħobs u lanqas ilma. Aħna xbajna dal-ikel ħafif. U il-mulej bat srieb velinużi f'nofs il-poplu u bdew jikdmuhom u mietu ħafna mill-poplu ta' Iżrael. U il-poplu marant Mosè u qallu, Dnibna, għax tkellimna kontra il-mulej u kontra tiegħek. Itlob li l-mulej ħajwarrab is-srieb minn fostna. U Mosè mar jitlob għall-poplu. U il-mulej kellem lil Mosè u qallu, għamel selb tal-bronz, arbulaħ bħal standard, u kull min jingidem u jħares lejh, jifjieq u jgħix. U Mosè għamel serb ta' bronz, arbulaħ bħal standard, u ġara li kull min kien migdum mis-serb, kien iħares lejn is-serb tal-bronz, kien ifjieq u jgħix. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Nrispondu flimkien bas-salm, mulej isma' it-talba tiegħi
Mulej, isma it-talba tiegħi. Mulej, isma it-talba tiegħi. Ħatasel għandek il-għajta tiegħi. Taħbix wiċċek minni fjum id-dwejjaq tiegħi. Ressaq widintek lejja, ma nsejjaħlekx, fittex weġibni. Mulej, isma it-talba tiegħi. Ħajkollhom il-ġnus il-biża ta' ismek mulej u wislaten kollha tal-art il-biża tas-sebħ tiegħek. Meta l-mulej jerġa' jibni l-Sion u jidher fis-sebħ tiegħu huwa jisma' it-talb tal-mitluqin u ma jistmerx it-talb tagħhom. Mulej, isma' it-talba tiegħi. Jinkiteb dan għan-nisel li jgħat jiġi u bil-poplu ġdida tifaħħar lill-mulej. Il-mulej ħares l-isfel mill-loli tas-santwarju tiegħu, jittawwal mis-sema lejn l-art biex jisma' l-krib tal-irsiera biex jeħres lil dawk li huma għal-mewt. Mulej, isma' it-talba tiegħi. Glorja u tifħir lilek Kristu. Glorja u tifħir lilek Kristu. Iż-żerrija hija il-kelma ta' Alla. Il-bidwi huwa Kristu. Min isib lilu ikollu il-ħajja ta' dejjem. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-Fariżej: Jiena mmur u intom għad tfittxuni imma tmutu fid-dnub tagħkom. Fejn sejjer jien intom ma tistgħux tiġu. Qalulu l-Lut: Jaqgħu se jneħħi ħajtu bidejh dan, għax qal fejn sejjer jien intom ma tistgħux tiġu. U Ġesu għalilhom: Intom minn hawn isfel u jiena minn hemm fuq. Intom nies ta' din id-dinja, imma jien minniex ta' din id-dinja. Kif qedtilkom jien, intom tmutu fid-dnubietkom. Għax jekk intom ma temnux li jiena hu, tmutu fid-dnubietkom. U int min int? Staqsewh. U ġibhom Ġesu: Dak li ngħidilkom sa mill-bidu. Għandi ħafna xi ngħid fuqkom u x'nikkundanna fikom. Iżda dak li bagħatni jgħid il-verità u jiena hi ngħid lid-dinja dak li smajt minn għandu. Huma ma ntebħux li kien qiegħed ikellimhom fuq il-missier. Għalhekk Ġesu qalilhom: Meta terfgħu il fuq il-bin il-bniedem, imbagħad tarfu li jiena hu u li minn rajja ma nagħmel xejn imma nitkellem skont ma għallimni il-missier. U minn batni huwa miegħi ma telaqnix waħdi għax jiena dejjem nagħmel dak li jogħġob lilu. Meta tkellem hekk, kienu ħafna dawk li jemmnu fih. Il-kelma tal-mulej. Hekk il-qari tal-lum nistgħu naraw bħal dejjem l-istorja tagħna, l-istorja preżenti. Għaliex Alla ikellimna ta' kuljum. Alla jagħmel parti fl-istorja tagħna u għalhekk ikellimna ma' kull ġrajja li qegħdin ngħixu. Hekk il-ktieb tan-Numri jippreżentalna dan ir-rapport bejn il-poplu li ġie meħlus li jinsa dak li Alla għamel miegħu u jibda jgerger kontrih. Mhux kuntent bil-ħelsien li rċieva, mhux kuntent bl-ikel li qiegħed jirċievi, dan l-ikel ħafif ġbajna għax ħriġtna mill-Eġittu biex immutu fid-deżert. Kemm drabi aħna wkoll jiġrilna hekk eżjes. Meta jkollna kollox f'idejna, ninsew lil Alla. Jew ingergru. Maħna kuntenti qatt.
inweġġu anke mhux biss il-qalb ta' Alla, imma nweġġu il-xulxejn. Imma Mosè fuq l-ordni ta' Alla jiġi mitlub li jagħmel dan is-serb fuq arblu li huwa xejn għajr il-profezija ta' Kristu mislub fuq is-salib. Il-missier flok jikkundanna lili u lilek għan-nuqqasijiet tiegħi jibgħat lill-ibnu dak ibnu li huwa innoċenti li jerfa' fuq spallejh id-dnub tiegħi u tiegħek. Dan hu l-misteru tal-imħabba ta' Alla. Imma biex nifhmuh jeżjes, irridu aħna wkoll bħal poplu ludi npoġġu jdejna fuq sidirna u nistqarru dnibna għax tkellimna kontra l-mulej. Ejjew nagħmlu dan l-att tal-indima. Ejjew mas-salmista nerfgħu ħarsitna lejn Kristu msallab. U lil dan il-mulej ġesu li ġie biex isalvana jitolbuh u ngħidulu mulej isma' t-talba tiegħi ħatażel għandek il-għajta tiegħi u taħut il-bnedmin kollha. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ejjew għalhekk ħuti mela nagħmlu l-qalb fl-imħabba ta' Alla. Alla ma jridx il-mewt tal-bniedem. Alla miet u fuq is-salib biex il-bniedem isib fih il-ħajja. Walek irresqulu it-talbit tagħna. Nitolbu għall-Knisja biex tkompli tmexxina bħalma Mosè ħareġ il-poplu ludi minn mumenti jibsin tal-ħajja. Hekk ukoll il-Knisja tkompli tħeġġeġ fina l-imħabba ta' Alla ħalli nħalluh joħroġna mill-mewt mid-dlam tagħna nitolbu. Nitolbu għal dawk li qatgħu qalbu li qegħdin jaraw biss madwarhom id-dlam. Nitolbu biex il-mulejja tihom il-kuraġġ jerfgħu għajnejhom il fuq iħarsu lejh għax hu jisma' it-talba tagħhom nitolbu. Meta nkun merfuħ mill-art jiena niġbed il-kulħadd lejja mulej. Iġbed il-qlub ta' kull bniedem lejn l-imħabba tiegħek. Ħajduqu f'dan iż-żmien hekk tar-randan li inti qed jagħtina il-ħajja fik nitolbu. Mulej Ġesu minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, aħna nresqulek il-familji kollha tagħna. Imlihom bis-serħan, bil-paċi tiegħek. Agħti l-għajnuna meħtieġa l-kuraġġ il-tant persuni li qegħdin jaħdmu biex itaffu il-marda għax qegħdin jisimgħu il-karba ta' ħwotna nitolbu. Missier Qaddis, fġieħ il-passjoni u l-mewt ta' ibnek Ġesu Kristu Siedna, ilqa' nitolbu dawn it-talbiet tagħna. Waħsilna bil-grazzja tal-ħniena tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek, frott id-dili għaw xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tal-ħajja.
itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej min idejh is-sagrifiċċju għat-tifħir glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' sliem biex fil-ħnina tiegħek taħfrilna dnubietna u tmexxi l-qlub tagħna li m'għandhomx nistrieħ bi Kristus Siedna. Il-mulej magħkom nerfu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għax bil-passjoni ta' ibnek li salvatna, il-bnedmin kollha għarfu jħossu li għandhom jistqarru il-kobor tiegħek meta bil-qawwa tal-għaġeb tas-salib sar ħaq mid-dinja u feġġet is-seta ta' Kristu imsallab. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġel qaddisin tiegħek intennulek Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħal ħobs raddi l-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, riġarad il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, salvana intu salvatur tad-dinja, għax bis-salib il-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex jogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu fiduċja, nitfgħu ħarsitna lejn il-Missier u ngħidulu: Missierna li inti fi smewwiet
jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina illum, aħfrilna dunubietna, bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna u nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kun inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi la tħarix lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek, għatijas li hemm u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Namlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li jinti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għatina u Alla li tista' kollox, li naħsbu bla għeda fuq il-ħwejjeġ tas-sema, biex dejjem jistħoqilna nirċievu id-doni qaddisa tiegħek bi Kristus Jedna. Amen. Kif fakkarkom li għada il-qoddisa ta' filgħaxija tkun fil-5:30 u mhux fis-6:30 u din tintwera fuq TVM2. Kif ukoll wara l-qoddisa Monsignor Isqof
jagħmel it-talba tar-Rożarju. Kejjew ngħidu dawn it-tlieta Avamarijiet lill-Omna Marija, partikolarment anke f'din il-ġurnata għażiża għall-Gżejjer tagħna, il-jum tal-ħelsien. Ejjew hekk nitolbu biex il-Madonna tenna ninħelsu anke minn din il-marda, minn din id-dbatija. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Nkomplu ngħixu fil-paċi u fl-imħabba ta' Kristu.